Ħamorru suġġett differenti imma interessanti ħafna, ġifieri anke telespettaturi tagħna segwu din ir-rokna waslu l-messaġġ f'kull rokna li jkunu waqt kalamita. Dan huwa wieħed mill-messaġġi li jien anke fix-xogħol tiegħi kien nara ħafna nies li fil-li kienu ħanuża l-kelma sinjuri u fil-lum ngħidlek qas għandhom ġili rajnija, basket żgħir, forsi żewġ U mhux għax flokkijiet. pereżempju kif qed tgħid inti, mhux għax bisfortuna jew għax inħarqitilhom id-dar jew Le. għax inqalalhom il-mart u kull ma Għaliex kellhom huwa miftuħ. vizzju, Għax huwa inqabdu vizzju. Qed nitkellmu fuq il-vizzju Dik hija ir-realtà tal-vizzju tal-lob tal-azzard li sfortunatament bħal kull vizzju ta' jorbot miegħu ħafna konsegwenzi u xek. Konsegwenzi soċjali, konsegwenzi finanzjarji, konsegwenzi mentali wkoll. Jiena ngħid naħseb huwa nazzar da ngħid ħalli nieħu responsabilta jien li l-vizzju tal-lob huwa l-akbar vizzju, ħanajdlek għala għaliex jekk persuna għandha l-vizzju ta' droga qed fuq ħafna flus, imma hemm tul ta' żmien. Taf kif jiġifieri jien naf forsi biex falliet għaddew 15 snin. Jekk persuna li għandha l-vizzju tax-xorb l-istess. Vizzju tal-lob f'ġimgħa jista' jfallik. Jiena intqajt ma' każ ta' persuna li kien ilha xarejn bil-vizzju tal-lob. Xarejn din tilfet saħansitra d-dar tagħha fejn kienet tgħix mal-mara u t-tfal, eċetera, eċetera. Sikkejn, però kif xi wassal il-persuna illi la darba qiegħda tilab u aħna nimmaġinaw il-lob fuq il-mejda konċentrati mhux il-każ. Li wieħed anke jgħidlek ejja issa tini din jekk nirbaħlek u inti taċċetta xi wassal il-bniedem li jala għajnej jisib bħal tax-xadini tiġri tara dawk ix-xadini u letteralment dan ma jibqa' jara xejn jgħidlu iva. Jekk nitlef inti il-karozza pereżempju. Iva, li qed issemmi tajjeb ħafna inti Mariża, il-vizzju tal-lob tal-azzard huwa vizzju li ngħidulu patoloġiku fejn jieħu l-preċedenza u l-prijorità fuq kollox, fuq il-familja, fuq il-ħajja soċjali, fuq il-ħbiberiji tiegħek, fuq l-attenzjoni tiegħek fuq il-post tax-xogħol ukoll. Xi ħaġa li nixtieq norbota ma' dak li qal seħibna George. Iva, il-vizzju tal-lob tal-azzard huwa kemm xejn differenti mill-vizzijiet l-oħrajn. Għaliex? Għax ma rridux ninsew il-fiżiċilità tiegħu tal-vizzju. Inti il-vizzju tal-lob tal-azzard ma jorbotx konsegwenzi fiżiċi bħal ma jorbot il-vizzju ta' droga, il-vizzju tal-alkohol, allura il-persuni tal-madwar hija diffiċli ħafna lihom biex jindunaw li l-persuna għaddejja minn dawn il-problemi, mill-problema tal-vizzju. Fiżikament ma tkunx qed turi l-ebda sintomi. Ekku, allura jagħmilha ħafna aktar diffiċli biex persuni tal-madwar jindunaw. Biex norbot ukoll mal-mistoqsija tiegħek, Mariża, biex persuna li jbati mill-vizzju tal-lob tal-azzard jilab, irrid jgħaddi minn 4 inħobb insejħilhom jien elementi neċessarji li huma għandek il-deċiżjoni, mingħajr deċiżjoni biex persuna jilab il-lob ma jsirx, biex persuna jrid jiddeċiedi li jrid jilab, għandek il-flus, mingħajr flus il-lob ma jsirx, il-lob tal-azzard ma jsirx, il-ħin, jekk inti m'għandekx ħin minn tista' tilab, u għandek il-deċiżjoni, flus, lob, u għandek l-għażla. L-għażla li at the end of the day il-persuna se jagħżel li huwa ħajjilab. Issa, kif persuna tista' tikkombatti persuna problematika bil-vizzju tal-lob, tista' tikkombatti daqsxejn id-deċiżjoni pereżempju. Jekk il-persuna tkun tiġija dik it-tentazzjoni biex tiddeċiedi li tilab, tiġija dik il-kilba biex tilab, tipprova tuża alternattivi oħrajn bħal
taħseb fuq affarijiet oħrajn. Tagħti telefonata, pereżempju, lil dawk qrib tagħha biex tibda daqsxejn diskursata u ma tafx inti biex tneħħi daqsxejn minn fuq moħħok. Il-flus, inti importanti li tagħmel monetary management, jiġifieri li timmaniġġja l-ispejjeż tiegħek. Jekk inti tiġik il-kilba biex tilab ħu ħsieb li jisma' inti m'intix u għaddej mill-vizzju, inti m'intix tieħu ħsieb il-finanzi tal-familja tiegħek pereżempju, imma hemm persuna oħra, il-maħbuba tiegħek jew persuna ta' fiduċja li qed timmaniġġjalek il-finanzi tiegħek il-ħin. L-istess, tajjeb li nippjanaw il-ħin tagħna, speċjalment persuni li għandhom il-problema. U l-għażliet tagħna kemm jista' jkun l-għażliet tagħna nagħmluhom f'tali sens li imorru il-bogħod mill-problema tal-vizzju tal-logħob. Jiġifieri ma nagħmlux għażliet fil-ħajja tagħna li dejjem noqorbu mal-vizzju jekk inkunu qegħdin online pereżempju u inti taf li għandek il-problema tal-vizzju tal-logħob, għaliex pereżempju ma tibblokkjax b'mod teknoloġiku dawn il-websites jew inkella jekk għandek xi app fuq il-mobile tiegħek li inti tuża biex tilab. Għaliex m'għandekx tneħħiha biex inti telimina kompletament it-tentazzjoni. X'tat ninsaqsik hawn logħob virtwali li tellawlek ammonti kbar ta' somam ta' flus li inti tkun irbaħt u titlef u terġa' tirbaħ. Daw jistgħu jaljenaw il-min ikollu dan il-vizzju, jiġifieri l-illużjoni inti qed tirbaħ fl-istess ħin. Ara, Jiġifieri jgħinu jew le? Il-logħob tal-azzart għandek riskju. Riskju finanzjarju dejjem inti jittilab qed tirriskja flusek bit-tama li terbaħ ammonti ikbar. Infatti dawn is-sajts hekk ikunu li tidħol logħba li tirbaħ il-coins b'xejn biex niftehmu, imma minn ħin għal ieħor jibda jtellgħalek riklam isma' idħol f'din is-sajt. Ħalli tirbaħ iktar. Ħalli tirbaħ iktar. Jiena naħseb irridu nibdew anke kejn minn ta' żgħira għaliex tara ħafna tfal 4-5 snin li qed jilagħbu dan it-tip ta' logħob li itellgħalhom l-ammont ta' flus. Innaf biex jibnu villaġġ pereżempju, tidħol f'logħob li jdur, tella ammont ta' flus u mbagħad tmur tixtri biex tibni dan il-villaġġ jew biex tibni airport jew biex tibni farm. U naħseb dak huwa vizzju li t-tfal qed nagħmluhom isma' ara ilab għax hekk tilab ħajtlawlek ħafna flus. U minn hemmhekk ħad tibni villaġġ, jiġifieri naħseb minn ta' żgħira. U jiena sammur tikka oltre minn hekk, nippruvaw qed tgħid tajjeb ħafna inti li rridu nibdew bl-awareness mit-tfal tagħna. Imma mhux it-tfal biss, anke il-ġenituri ta' dawn it-tfal. Ma rridux indaħlu id-drawa tal-logħob tal-azzart fil-familji tagħna. F'liema sens li nisimgħu b'każijiet fuq il-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna 1777 fejn persuni jixtru ħafna scratch cards pereżempju l-tfal tagħhom. U tibda tiddaħħal id-drawa tal-logħob tal-azzart. Legali li tfal jixtruhom daw ġifieri No. Lanqas persuna ma tistax tibgħat minor taħt 18-il sena biex jilab il-5 numri ta' Super 5 pereżempju. Ma tistax. Sigaretti. Mela kejn, il-ħin għafas u għaddejn ħafna sinjali, hemmhekk qegħdin jaraw fejn wieħed jista' jitlob l-għajnuna, importanti li wieħed biex tingħatalu l-għajnuna dejjem ngħidu tkun għajnuna mhux min-naħa tagħkom ta' min-naħa tal-persuna li jammetti li għandu problema. U jgħin 1000 euro fix-xahar ta' nilab. Taf kif għax minn 1000 jiġu 2000, 3000. Mela, wieħed 777 l-aħħar mistoqsija fil-qosor. Meta persuna ċempel hemm, tkun konfidenti ġifieri konfidenzjali. Konfidenzjali, jekk ċempilti ħad toqgħodu ċemplu lill-mara tiegħi u tgħidula li jiena ċempilt. Dan huwa servizz telefoniku konfidenzjali u tinżamm l-anonimità assoluta. L-għajnuna qiegħda hemm u nħeġġeġ lil kull min qed jarani biex ifittixha. Aħna qegħdin hemm biex ngħinukom 24 siegħa kuljum. Grazzi Kejn. Grazzi mill-qalb nintaqgħu dal-waqt ukoll nerġgħu waqt il-programm tagħna Kalamita. Mument ta' riklami bqgħu hemm.